Qegħdin hawnhekk illum fil-bini tal-Iskola tal-Qawra ma' Emilio, il-Project Manager biex jgħidilna fiex waslu x-xogħlijiet. Il-proġett kollu jinkorpora bħala wisa ta' art 13 domna, għandek ġewġ solari li se jkunu parkeġġ li ħajkunu l-ewwel solar tisfel u -2 għal pubbliku in ġenerali li jasa 250 karozza, il-solar ieħor jasa 250 karozza oħra wkoll, imma ħajkun attrezzat għal school facilitators, teachers, ġifieri jakkomoda l-iskola. Il-level, ground level, għandek area kbira bħala sports complex, fejn jkun hawn ground 7 aside, żewġ grounds oħra on the side, kollha bitter for rubber, meħtieġ tal-badminton u tennis, u liħor tal-7 aside. Fl-istess livell se jkun hawn sala ta' komunità ukoll barra li tintuża mill-iskola, tintuża mill-komunità li se teża u tinkorpora 450 ruħ bil-qiegħda. Imbagħad immorru lur iżjed fejn tibda l-parti tal-iskola, għandek l-ewwel solar child care center u kinder, u mbagħad għandek it-tliet solari l-oħra li huma l-primary. Nofs it-tieni solar lest, fi ġimgħa oħra jkollna tieni solar bil-lest kollu wkoll u nibdew it-tielet solar dal-wa. Għala struttura nikalkulu mid-July jew end of July suq kull jesta kollha, imma in the meantime, within the next 15 days, ħajkollna l-MNEs jibdew, ġifieri mechanical electrical kollox jibda, jkun hawn żieda ta' xi kważi 60-70 personnel l-oħra on site, ġifieri x-xogħol iktar għaddej u magħdel. Dal-aħħar adattajna tower crane ieħor biex ikollna żewġ tower cranes ħajfidjaw iktar il-progress u r-ritmu tax-xogħol. Ix-xogħol huwa għaddej b'ritmu tajjeb ħafna, mhuwiex ta' 8 sigħat kuljum iżda jibqa' sejjer anke fil-festiġi u l-ħdud nibqgħu għaddejjin. This is something racing against time.